Jien xtaqtek illi biex inti tasal biex tagħmel dawk it-tip semmejt ħafna extreme adventures inti tirreferi għalihom, irid ikollok ċertu stamina, ċertu endurance fil-ġisem u lek naraw. Meta inti tqajt u rajt ovvjament ix-xogħol li jagħmel Konrad, x'tgħidilna dwar dan? Bħal Konrad hemm ħafna nies, imma jekk qal nitkellmu fuq Konrad fil-bidu bħal beda bħala training in ġenerali, bħal ma jibdew ħafna. Għan kompli fuq Konrad, imma l-lum. Ma ma nista l-lejla, ma nista l-lejla. Għal-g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 ħal
strength, bħala endurance, iwa ħaġa ġdaq itsew fil-bidu ma. Imma bħalu hemm ħafna pereżempju nies tad-dar li m'hemmx għalfej daw kienu kellhom xi grazzi, kellhom xi experience ta' sport jew hekk. Daw hemm imbeda ta' 40, hemm imbeda ta' 50. Jien naf għandi nies li pereżempju daw jimxu kienu jagħmlu dik in-nofsija jimxu kuljum. Enough, Joe session wara school 15 minutes. Ecco. Passo has no et. Ritratti waqt training, u kellna xi filmati u kollha li battinna hawnhekk it-team, team sabiħ ta' vera. Inti vera tħossok proud li jien nixxielek. Anke rajt ir-ritratti biss. Aħna kif dejjem ngħid. Il-motto one team one family, aħna vera ġifieri. Għandek il-baċċi medaljanti ma nreċċini. Dik event, waħda mill-event li kellna. Dik l-arena fejn it-tenjaw. Do ma exercises differenti li tista' tagħmel, obstacles differenti. Dejjem bidlilna Julian qatt ma tmur is-suppress. Dik is-sabiħ, hu jiena ġi l-ġimna raħna ra boring, għandkun onesta. Għajdejjem l-istess. Li għandek anke interaction ma' nies l-oħra. Ta' meħbib ġodda, jien xi ħaġa li. Dik waħda minnhom l-istess ta' ġodda. U nagħmlu events barra wkoll, ġifieri kont biċċiet minnhom ġol-arena pereżempju biċċiet minnhom għal jien naf jogging. Sailing hemm ħafna. La parti jekk aħna nkompetu ħafna parti l-events tal-club stess, ma' dejjem events bħal grid ta' U anka n-nies in ġenerali fejn soqt mi tkun xi ħaġa kbira tant il-fitness level tagħhom żied. Qed nara, anke pereżempju, illum hawn kumpaniji tgħid li vera forsi jħabba l-COVID u għadotti, imma dan huwa team building ukoll, jiġifieri importanti anke forsi familja flimkien. Jistgħu jiftehmu flimkien u jagħmlu xi ħaġa għandek dik il-kompetizzjoni, dik l-isfida. Per eżempju, l-event jien tara tal-grid iddum bejn 4 or 5 hours. Astar għaddejja, vera kolla. Għadu pjaċir. Kuj, minn kolla tamela, fl-istess minn għed tiġri t-xabba, diġri, astar induna għed tkun għaddej li għed tamela. Dejjem bazz jek kompetizjon oħra. Kyle Darmani, u għed mill-atleti. Mid-Champions, u għed naħseb mill-laqwa ta' Malta. Daw kif qed tara, dak ħafna mix-xogħol u hekk. Aħna isir in-house, kulħadd jgħinni xuxin, film tanka biex nagħmlu l-istess. Antonella, forse Julian ma jsemmiex di, għax ma jkunx jiftaħar biħ innifsu, però ħansemmiha jiena, b'rispett mill-membri kollha. Julian jagħmel ħafna xogħol li ma jidhirx. Jekk tħanna competition bħala klabb u kaxkarna l-podiums kważi
Maġġoranza tagħhom kollu mertu tal-atleti u ta' Julian li għamlu pereżempju naf xarejt li ċur gaz dam kuljum jitrenjaw. Ġifi daw għaffajt ma jkunux jidru, ma mbattarhom fir-riżultati. It's fine, ġituri, imma tpordu anke toħorġu xejtom jimxu barra, ġifi tibdlu l-posti, jkun ma jibqax, pereżempju ġew ground wieħed jew ġa, jinhom ġew wieħed, tistgħu. Apparti jekk il-klabb aħna għandna ftehma l-APA, l-Autism Parents Association. Li nagħtu sezzjoni bxejn it-tfal bl-awtiżmu. Okay. Matul ġri proġett veda ħaj jibda dal-watt. U ma ta' parti matul is-sena, pereżempju fil-Pink October ġbarna 2000 euro. Kien ta' dejx il-flus tal-Princess Flash ġbarna 2000 euro oħra. Fil-Christmas għal Disneyland World ġbarna 1500. Ġbidaw, jisru ħafna events bejnietna ġbru flus. Għuħat t-għawdi maħi. Għan kunesta, ma ta' semmijek imma l-mod kif se ikkonvinċet u leġibo, xinu pjaċi. Għax dinja storja ta' suċċess u jina dawn u pjaċi. Nis li ju motivaw nis oħra. Għalix, sirna wis fil-ħajja forse nisimu aktar negattiv u ninkwetaw u nikrejaw bizzaw, ma dawn u maffariet li għanna nfittxu u l-bnida ma jistax jibqa mwaħħal. U jibqa ġewwa u trid tiċċaqla, jiġri importanti ħafna. U nista' kull età mit-tfal ta' 4, 5 kemm għandhom Julian. 4 u 5 sa 55. Sa le, waħda 62 bis waħda ġifieri. Familja sħiħa. U din il-sabiħa li inti tibni l-istaxħa fil-istamina tiegħek, din ma tistax taqbad mort l-ewwel darba u inti ilek ma tmur timxi. Jew ilek u f'daqgħa waħda jitlam fuq dik kien jgħidlek mela ma nagħmilx dik nitlam fuq fl-għoli. Inti bil-mod u bil-kuraġġ. Kif qed tgħid inti mill-għol, perżempju kien hemm min jibżam mill-għoli jgħidlek ma nitlax ma dik ix-xibka. Titla darba ta' nofsa, titla darba ta' kwarti. U tibba nispiċċa l-fobja. Ma tibda kien il-ħattijor kif jgħu, la? Mela, dik is-sabiħ li għandek dejjem. Apparti fizikalment, mentalment, u għolha, ħafna nies jiġu biex jinsew naf fil-ġurnata. Fimt, apparti fizikalment, jgħu ħafna mentalment. Ekku, proset, għandek il-branding ukoll joġobna ħafna, ma nistax ngħidlek illi ma tgħidx kasu, ma x'qed timur ukoll. Hemm dwar fejn jidħlu il-CNG Trekventures ukoll, għaliex hija xi ħaġa. Biex jibna l-laċċaw naħra, Antonella, meta tidħol persa biex ġokejv u tagħmel setgħu nofs ġokejv darek mal-blat u zaqek mal-blat, ġifieri irid ikollok ċertu endurance, ċertu titkun heart rate mdorrija taħdem ċertu mod. Ġifieri importanti daw dak tip ta' training ta' dik l-laqfej morru. Jippreparani ħafna nħossni iktar. Sejf mija jen nifsi li jħan itħolġi ximkien għandi s-saxħa neċessarja biex nasal sal-axħar it-tifa. Unnek id-din ninkomplu fil-fat naraw s-sal-axħar. Daka kollu tajna bara. Kun għaddej. Importanti s-sejf tiger, kullu mkien, importanti li kollok daw l-bizdejiet u li kistaj kol t-mur maċa ħattijħor, maċa maċa. Kif qed taraw għawek ir-ritratti ikunu vera tajt l-affajt, ġifieri ma jistax kollok ċertu wejt u t-mur daw ċertu postijiet. Titkun kemm jista' jkun fit. Hija xi ħaġa li l-avventura għandha tagħha ngħidulha kif inhi, però mbagħad inti titqogħod tett u titkun taf sa fejn tiflaħ ta' salvet tieħu dik ir-riski kultant jitkanżiċċa ħaġa. Importanti kif kalkulazzjoni ma tkunx waħdek. F'kollox jekk jista' jkun fejn jidħol periklu. Jekk nista' ngħid xi ħaġa wkoll kemm naġix competitions li konra tagħmel naġix videos li l-atleti tiegħi bikkiju qabel competition jiġifieri għax kellna competition partikolari. Li kanna naqa pressure qawwi il-video kompleja minna iktar eċitament qabela. Ekku, li xi ħaġa li meta ikollok nies li awtomatikament jina l-kondri di li nafu ħafna. Imma kemm xi li wkoll toħorġu b'idejat biex inti dejjem tgħid ara għandna dak it-target mela li għamilna din. Ejha mmorru ħanamlu xi ħaġa ġifi inti n-nies tiegħek ukoll anke l-membri u li tkun ukoll it-tihom dak iċ-ċans li jistgħu jesploraw u joħorġu b'idejat oħra. Jiġri taħdmu bħala team work. Team familja waħda bil-verità. Familja waħda bil-verità. Kemm xi storja xi waħda hekk fis-sens jew avventura. Ħafna avventura. Nista' nimmaġin mela le, per eżempju, mhux avventura, imma per eżempju das-sajf biex nibnu l-arena parti li kienet temperatura kważi 40 u mhux 40, kulħadd jaħdem u jgħin il-xuxin u niklu, eċetera, tifhem. Biex
da kollu għal-ġittar klabbis biex eventualment kollu post aħjar fej senjaw. Ekko, ekko. Kien ground kollu zrar, stallum ground kollu sintetiki, ġifiri, u blob stickers kollu x-professional. Kien kissabija, u iridu ħafna nis, u nintqam ħafna nis, kultant li xogħol jihdu l-om over. Mbagħad ma jgħidux isma' l-lum jum ieħor. Inutli ħan ibqa' noqgħod ninkwieta fuq dak li m'għandix jiena kontroll fuq u inutli għax tibqa' tirrepetit u mbagħad tgħid ara jiena nuħsib saħħti imma hawnhekk joħroġ il-fatt ukoll. Illi fil-ħajja kemm hu sabiħ li tfittex xi ħaġa li tiċċitak xi ħaġa li Shuttles, running, għet tifem, ġifiri, tkun differenti, tilta għamaniz, per esempio, jek maġiġ peppu l-lum ġiċikku, ġifiri, tilta għamaniz differenti, dejem, u meta namlu gruppi zaħra, aħna naħdmu fi gruppi zaħra, ġifiri, per esempio, 6-6, daqqan certajt miħak, daqqan certajt maġulien, u tibda tibni ċerta bond, min ma jafx, min għandu dak il-limit, u tejnu, min per esempio, ma nasaj sem, u jipuxjan naqra, ġifiri bħala membri tal-gruppi. U jinduna anke nis. U xarke, ma s-sax t-skandalu. Il-level, tal-istress, jinka li esperienza, u għat ma ninsija, għat, u għanejdex ma niddax, nejċi wahda minn tijaj. Mela da, id-deċidejna, kienem xaħat li vera jissemma u għet, biex nuqtu, u għet mela jissandir ċans. Insomma, u ċempiltu dan u għet, mela nitħol, twerwir ċina, għalix kellom kull tajer kbir minn dawk ta' trakki imma kbir, imma imma inti jekk inti tkun ilek ma mor timxi ma miex ma tistax mur mal-oħrajn kollhom imma massil u jiret taqna qaċċajda. Żgur imma da' tajer kif eżatt nil-liftja ma jfaqqax kollox mhux biċċajt qed ngħidilkom hemm imnalla kelli. T-shirt, għax konna ma jxonki, imma jtawnek mux, għax jow t-iġbet xim, għas l-t-sringja xim, ġint ma t-istax jikmur tamil dawn l-extreme, mbaħt, bet inti tkun ilek daqxej, u nejdu kifini minni xta setta, fil-sens, ġvi u jgħet rrit jiddiskuta ħafna għabel ma jmur, anke jgħamil tibta training jekk inna fi xi medicina jekk il-level tiegħu bħala saħħa u da. Ġi xorta waħda li jimma nuħux xorta ma qasflaħtu dan, qas tajt inqandlu dan tajer jiena. U tistemmi ma sir Santorella, ħafna Julian jista' jgħidu għan iktar. Mhux bil-forsa x'għandek ħafna ma sir inti għandek ċert endurance. Hemm ċertu training u ċertu training. Inti kollok bilanċ. Hemm min għandu ħafna strength, hemm għandu ħafna endurance. Jekk naf ma jis għal-sport għana speċjalment ikollok bilanċ ta' tnejn, strength and endurance jgħidulu. Għax inta mhux eżempju kemm ħatollu weight darba, kemm ħatollu weight u tin kemm ħatollu repetitions. Fimt, l-sport għandik. Forsi nikkonkludu daqsxejn hawnhekk u nagħmlu kuraġġ anke dawk li qed jarawna qatt mu tard għandna min li forsi qed kwarantina jew bħalissa il-moment qiegħed bil-COVID jgħid vera bżonn issa mbagħad kultant tibdej jaqleb it-temp. U jekk nħossu l-kessik tal rridu inqas ma niċċaqalqu, intax se nħossu kessik. Qiegħed iddar kwarantina jista' qed jara l-vlogs tagħna fuq iċ-ċanel tiegħi. YouTube Konrad Nilgat u jipprepara biex mara ma toħroġ mill-kwarantina jiġi training l-kamp. Ekku, eżatt. Xaġi, palista d-dej, xaġi uħra darba t-fan għaraw xie filmat. L-lum u għadak me d-dej. Nistennik, ejna, għet nistennik. Dejem n-provaw n-esploraw postiet l-kważi ma tanċafu bjon nizzenin. Dakta bumna bjena. Grazie ħafna, vera ben ħattir. Grazie li l-ek tal-ħin. Intervistakom, għalli xaġi d-dijek. Xaġi differenti minn dak il-li s-soltu naraw u kol.